Din il-wirja dwar il-konġura tal-iskjavi tal-1749 ilha ħafna f'moħħna li ssir propju għaliex numru ta' snin ilu Professor William Zammit flimkien ma' Senior Curator ta' dak iż-żmien Godwin Vella kienu qegħdin jaħdmu fuq proġett li propju ġie mir-riċerka li l-istess Professor Zammit kien qed jagħmel mill-korrispondenza propju tal-Inkwiżitur Passjonej l-inserta li kien l-Inkwiżitur f'Malta dak iż-żmien. U bdew ħirġin ħafna dettalji ġodda, tantu hekk illi Heritage Malta sena ilu ippubblikat dak li x'aktar huwa l-aktar studju dettaljat dwar din ir-rewwixta tal-iskjavi ta' żmien il-Gran Mastru Pinto. Għalhekk ħsibna li propju din is-sena kif qegħdin infakru l-275 sena anniversarju minn din ir-rewwixta, propju naħsbu li finalment nagħmlu din il-wirja kemm minħabba li x'għandna r-riċerka pubblikata sena ilu kif ukoll għaliex Heritage Malta fil-kollezzjoni nazzjonali għandha 19-il tpinġija li huma pjuttost uniċi. Ħafna drabi ġrajiet bħal dawn insibuhom biss rakkontati miktubin, però għall-ewwel darba għandna wkoll tpinġijiet illi huma bejħed u ieħor kontemporani ġvidin ngħidu massimu ta' 10 snin u mhux aktar minn meta seħħet din l-istess ġrajja. Ovvjament il-ġrajja mhijiex xi waħda ferriħija laqqas xejn għaliex qegħdin nitkellmu dwar dak li llum jissejjaħ high treason, jiġifieri tradiment assolut lejn l-Istat, propju għaliex dawn l-iskjavi kienu qegħdin jikkomplottaw illi jinqatel il-Gran Mastru u Malta jittieħdu l-kontroll ta' Malta. Però ma kienx l-aspirazzjoni tal-iskjavi essaċ. Warahom kien hemm persuna illi sena qabel kienet tilfet ġieħa kompletament għaliex spiċċat skjava tal-iskjavi tagħha stess u allura provat terġa' tirbaħ lura il-ġieħ li tilfet billi tikkomplotta u tidħol fl-impuħ tal-iskjavi biex qajmet din ir-rewwixta. Ovvjament din hija storja li tlaqqana ma' diversi karattri, hemm ħafna affarijiet li huma relevanti sal-lum il-ġurnata. Ġifieri essenzjalment hija storja ta' tradiment, hija storja ta' nies li jagħmlu dak li jaqblilhom u dawn ħafna drabi affarijiet li b'mod differenti, b'libsa differenti għadna ngħixu sal-lum il-ġurnata. U allura naħsbu li permezz ta' din il-wirja mhux biss din nirrakkontaw din il-ġrajja storika, imma anke din nitkellmu u hemm lok ta' diskussjoni anke fuq affarijiet li għalkemm jgħaddu snin xorta waħda għadna ngħixu għadhom rilevanti sal-lum il-ġurnata.